Matul il-jiem li għaddew il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kompla bil-laqat mal-eruq tal-partit fejn insista dwar l-importanza tad-deċiżjonijiet li hemm bżonn jittieħdu biex il-Partit Nazzjonalista jkun aktar organizzat u sostenibbli. F'messaġġ fuq il-medja soċjali huwa rringrazzja lil dawk kollha li fl-aħħar ġranet iltaqgħu miegħu inkluż diversi persuni li iltaqgħu ma' Bernard Grech f'Għawdex. Mill-bidu tal-ġimgħa tant bdew jitqasmu littri bħala notifika lil membri tal-Kunsill Ġenerali fejn qed jiġu informati bid-dritt illi għandhom sabiex jivvotaw fl-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista li se tkun qed issir bejn il-ġimgħa 27 u s-sibt 28 ta' Mejju. Il-ħinijiet se jkunu l-ġimgħa bejn il-5 ta' wara nofsinhar u d-9 ta' filgħaxija f'Malta u bejn il-5 ta' wara nofsinhar u 8 ta' filgħaxija f'Għawdex u s-sibt bejn it-8 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar f'Malta u f'Għawdex bejn it-8 ta' filgħodu u 3 ta' wara nofsinhar. F'intervista waqt il-programm Net Live, iċ-Chairperson tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista Peter Fenech insista fuq l-importanza li kull kunsillier u kunsilliera li ġibli għal-vot jagħmlu dmirhom. Għaw dal-proċess demokratiku kun parti mid-deċiżjonijiet li qed jieħdu fil-partit li qed jittieħdu fil-Partit Nazzjonalista. Allura jien għandur lehom il-kunsilliera u għal darba oħra xina tal-aħħar sentejn dort diversi drabi li l-kunsilliera ngħidhom reġa' huwa il-mument tagħkom. Reġa' huwa l-mument li intom tipparteċipaw biex tagħtu l-fehma tagħkom. Iva jew le fl-elezzjoni ta' kap tal-partit. Waslu l-fema tagħkom, għax bil-fema tagħkom il-partit jista' jiġġedded, jista' jissaħħaħ. Peter Fenech spjega li għal din l-elezzjoni mhux se jkun qiegħed jinħareġ dokument tal-vot iżda persuna sabiex tivvota tista' tieħu magħha l-karta tal-identità jew il-liċenzja tas-sewqan bħala forma ta' identifikazzjoni. Peter Fenech finalment spjega li wara li jkun tlest tal-proċess kollu l-eżitu finali m'għandux jieħu fit-tul. Konċiljazzjoni bejn għal-ħabta ta' 5 u 10 kwart, l-att tal-voti għal-ħabta tal-5 u nofs 6 kwart, għandek 1500 vot, jkun hemm 3 imwejjed, nikkalkulaw li bejn 6 u nofs 7 jkollna riżultat. Peter Fenech saħaq li l-elezzjoni bikrija se tkun qed tiġi organizzata 23 ta' Mejju bejn il-5 ta' wara nofsinhar u d-9 ta' filgħaxija fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista u bejn il-5 ta' wara nofsinhar u 8 ta' filgħaxija fis-Sub Headquarters tal-Partit Nazzjonalista f'Tasannat, Għawdex.